mid-djar l-oħra. Magħmula minn żewġ kelmiet bil-Grik para oikos, para oikon. Dar differenti mid-djar l-oħra. Imma qiegħda ħdejn ma' ġenb id-djar l-oħra. U kif tkun ġej minn fuq il-vapur, jew kif tkun ġej anke minn naħa ta' fuq mix-xewkija tinduna kemm il-knisja tagħkom, kemm il-parroċċa tagħkom hija dar ħdejn id-djar l-oħra. Imma tinduna li differenti mid-djar l-oħra mhux hekk, Tinduna li differenti mid-djar l-oħra. U x'inhu l-iskop ta' din id-dar? X'inhu l-iskop tal-parroċċa? Fil-Vanġelu ta' San Luqa, fl-istorja tad-dixxipli ta' Emmaus li nisimgħu fi żmien il-Għid, id-dixxipli meta jiltaqgħu ma' dak ir-raġel li marfuħx, li fil-fatt kien Ġesu ma marfuħx, u beda jistaqsihom imma għalfejn intom inkwetati, x'ġara? Mela x'ġara? Dan l-inkwit kollu għalfejn? X'qalulu dawn id-dixxipli lil dak ir-raġel li kien Ġesu? Inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx x'ġara hemmhekk. Il-kelma barrani, inti waħdek il-barrani li juża San Luqa hi proprju l-istess kelma li nużaw għal parroċċa para oikos. Inti waħdek bħan-nies l-oħra imma differenti minn nies l-oħra, bħan-nies l-oħra imma differenti minn nies l-oħra li ma tafx ġara Ġerusalemm li lil Ġesu qatluh u miet u difnuh. Allura din il-kelma parroċċa illi aħna nużaw għal din il-binja l-Knisja u għal dak kollu li jdur magħha, il-ħidma kollha li ssejr hawnhekk u li titlaq minn hawnhekk fiċ-ċentru u fid-diversi postijiet oħra tal-parroċċa jissejħu parroċċa għaliex? Ara kemm sabiħa. Għax jagħmlu preżenti lil dak il-barrani, jagħmlu preżenti fostna lil Ġesu ħaj. Jagħmlu preżenti fostna lil Ġesu ħaj li hu wieħed minna bħalna imma differenti ħafna minna. Differenti ħafna minna. Bħal din id-dar, bħad djar l-oħra mibnija bil-ġebel, imżejna bħad djar l-oħra imma differenti mid-djar l-oħra. Għaliex? Għax din id-dar hi sinjal tal-preżenza ta' Ġesu. U għalfejn għandna bżonna il-parroċċa? Għalfejn għandna bżonn li Ġesu ikun preżenti fostna fil-Knisja, fis-saċerdoti, fil-voluntieri, fikom il-komunità li tinġabar hawnhekk? Għalfejn? Għalfejn? Ir-risposta jagħtilna l-Vanġelu tal-lum. Ħenjin. Alla ma jrid xejn minn għandna ħlief li jurina ir-riċetta ta' kif inkunu kuntenti, ta' kif inkunu ħenjin. Hemm bżonn nifhmuha darba l dejjem dejn. Alla ma jrid xejn minn għandna ħlief ħaġa waħda, li jarana kuntenti, li jarana ferħanin. Tgħidu li ferħanin, ħenjin il-foqra. Il-foqra ferħanin. X'irid jgħid biha Ġesu fil-Vanġelu? Jekk nifhmuha ngħidu iwa Ġesu għandu raġun. Veru Ġesu għandu raġun. X'jiġifieri tkun fqir? Hawn minna minnu sinjur? Minnu sinjur? Aħna kollha kemm aħna fqar, imma kollha kemm aħna fqar, mhux għax ma tantx għandna flus. Ħanidilkom għalfejn kollha kemm aħna fqar. Kollha kemm aħna fqar, anki l-ikbar miljonarji jew miljardari li hawn, u l-iktar persuna fqira, forsi iktar fqir minna. Tgħiduli kieku sew ikollok il-miljardi jew almenu l-miljuni, ara kemm aħna foqra. Aħna nitwieldu arwenin, hawn xi ħadd twieled b'xi katina tad-depp, jew bil-ġawar imwaħħal x'imkien.
U nitilqu minn hawn arwenin. U fin-nofs ngħixu bl-illużjoni li ksibna xi ħaġa, li għandna xi ħaġa. Imma it is pure illusion. Irriflettu nara. It is pure illusion. Ħolma. Ħolma. Tkellmu ma' min għandu ftit ta' żmien, ma' min hu anzjan, forsi ħadem stinka għandu flus u jgħidlek. Jgħidlek. L-istess bħal dak li m'għandu xejn, m'hemmx differenza. Meta Ġesu jgħidilna ħen jien il-foqra, x'inhu jgħidilna? Ħin jien jekk tgħix din il-verità f'moħħok, jekk ma tinsijiex din il-verità. Jekk ma timlix rasek li pulsier jew żewġ pulsieri raba iktar, int se tkun kuntent u tagħmel 30-40 sena tiqqordja fuq żewġ piedi jew 3 piedi raba. U tkun ħlejt ħajtek. Ħlejt ħajtek. Għax dawk iż-żewġ piedi jew 3 piedi raba titħallihom barra minnu, barra minn Ġesu. Jippruvaw irriflettu ftejt. Aħna ma nitalmux. Jien l-ewwel wieħed ara taħsbu li jien aħjar minnkom, kollha kemm aħna ma nitalmux. Għax l-esperjenza tallimna li aħna meta ippjanajna biex niksbu nakkwistaw xi ħaġa, u akkwistajnija sakemm nakkwistaw u nitħabtu nistinkaw. U l-idea li nakkwistaw timlina bil-ferħ, u meta nakkwistaw timlina bil-paċi, bil-ferħ, imma wara ftit jgħaddilna. U xi ħaġa oħra. Ma nibqax kuntent b'dik il-ħaġa li nakkwistajt li ħdimt tant għalija u rrid xi ħaġa oħra. X'inhu jgħidli Ġesu? Jekk qiegħed infittex il-kuntentizza f'dak li nakkwista biex ikolli ħafna, biex inserraħ moħħi, biex jekk tinqala xi ħaġa jien qiegħed nisbalja. Jien qiegħed immur żmerġ. Allura x'inhu s-sigriet? Fejn hu s-sigriet? X'tallimna l-parroċċa, il-para oikos, dan il-barrani Ġesu x'jallimna? Dan Ġesu jallimna dak li rrepetejna fis-salm tal-lum. Ħieni il-bniedem li jafta fil-mulej, li jittama fil-mulej. Ħin il-bniedem li l-mulej hu it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li jħossu bħal dak liben fidejn ommu jew fidejn missieru serħan, kuntent, tranquill. U dan hu li tipprova tgħinna nagħmlu esperjenza tiegħu il-parroċċa. U għandna bżonn, aħna llum aktar ma jgħaddi żmien qisu aktar ngħixu bl-idea illi mingħajr Alla tgħaddi u mingħajr il-Knisja tgħaddi u mingħajr Ġesu tgħaddi u mingħajr il-fidi tgħaddi. Għandna bżonn kbir illum iktar minn qatt qabel li npoġġu l-fiduċja tagħna f'Alla. Kif qalilna Ġeremija. Ġeremija fl-ewwel qari qalilna min ipoġġi t-tama tiegħu f'Alla qisu dik is-siġra li l-eruq tagħha qegħdin ġol ilma. Kemm hi sabiħa din l-immaġni. Kemm hi sabiħa. Min jittama f'Alla jekk jien nittama f'Alla inkun qisni dik is-siġra li l-eruq tagħha qegħdin ġol ilma. U ma jitkellemx bl-addoċ Ġeremija meta jsemmi l-eruq. Għaliex għax l-eruq huma l-oriġini tal-ħajja tas-siġra. Huma dawk li jżommu s-siġra ħajja. Huma dawk li jgħaddu s-sustanzi u l-ilma lill-bqija tas-siġra. Minn fejn inġibuha l-enerġija aħna? Minn fejn inġibuha l-enerġija? Minn fejn inġibuha l-enerġija? Jekk mhux mit-tama tagħna fil-mulej. Nixtieq inrod ħajr biex nikkonkludi lill-arċipriet, lis-saċerdoti tal-parroċċa, dawk li jiġu jgħinu fil-parroċċa tagħkom, lil ħafna voluntieri li ltqajt magħhom matul dawn il-ġranet, katekisti, animaturi,
volontieri li jaħdmu għal-festa, ġewwa u barra, dawk li jaħdmu fil-knisja, barra mill-knisja, dawk li jaħdmu fl-uffiċċju parrokjali, dawk li jqasmu l-bulettini, dawk li ħsibhom attenti għal dawk in-nies li huma fil-bżonn, dawk li jqasmu l-Ewkaristija, il-Ministri Straordinarji ta' Tqarbejn, dawk li jieħdu sehem fil-liturġija. Imma lilkom il-koll, il-familji kollha kemm intom li tattendu f'din il-parroċċa. Jalla, inħalluh lil Mulej, jalla tħalluh lil Mulej, ikompli jkun preżenti f'nofskom biex jagħtikom l-għena tiegħu. Ħenjin intom, ħenjin aħna. Dan li jixtieq minna Alla tagħna li nkunu ħenjin.